Aktar minn 6,000 persuna li kienu qed jaffaċċjaw problemi ta' dipendenza ta' droga fiċċew l-għajnuna tal-Fondazzjoni Oasi matul l-aħħar 35 sena. Hekk kif l-organizzazzjoni wissiet li l-abbuż mis-sustanzi qed ikompli jiżdied. Waqt ċerimonja li saret fil-binja tal-Fondazzjoni Fawdex, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Oasi Noel Sherry qal li minn barra dawk li benefikaw direttament mis-servizzi tagħha, eluf oħra ħaddu sehem fi programmi ta' edukazzjoni u ta' prevenzjoni fl-iskejjel fuq il-postijiet tax-xogħol u fil-komunità. Il-Fondazzjoni Oasi twaqfet fuq inizjattiva ta' Father Manuel Cordina sabiex toffri sostenn lil dawk il-persuni li jkunu qed jaffaċċjaw il-vizzju ta' droga. U tul is-snin minn servizz wieħed, illum kibret f'organizzazzjoni li toffri prevenzjoni, terapija, riabilitazzjoni, outreach u servizzi ta' wara trattament. Noel Sherry sostna li l-użu ta' sustanzi bħal kokaina u l-kannabis qed jiżdied, filwaqt li qed jiżdied ukoll l-użu ta' aktar mis-sustanza waħda fl-istess ħin, b'konsegwenzi serji fuq is-saħħa mentali u l-familji. U appella biex dawn ir-realtajiet jiġu indirizzati b'mod onest u enfasizza l-importanza tal-prevenzjoni biex jitħarsu l-ġenerazzjonijiet futuri. Il-chairperson tal-Fondazzjoni Oasi, Joseph Borch, appella l-messaġġ responsabbli dwar id-dipendenza ta' droga fil-waqt li ħeġġeġ l-awtoritajiet pubbliċi u l-partiti politiċi sabiex jaħdmu flimkien għal ġid komuni. Intant il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono wkoll għaddiet il-messaġġ tagħha fejn insistiet li d-dipendenza fuq id-droga qatt m'għandha tiddefinixxi persuna u sostniet li r-rispons tas-soċjetà għandu jkun ibbażat fuq il-prevenzjoni, l-edukazzjoni, is-sostenn, it-trattament u fuq kollox l-empatija. Miriam Spiteri De Bono faħret il-ħidma tal-Fondazzjoni Oasi u semmit il-kampanja tagħha li waslet għal projbizzjoni tal-użu kreattiv tan-nitrous oxide. Hija referit ukoll għall-investiment ta' 2.3 miljun euro biex jissaħħu s-servizzi tal-Fondazzjoni. Matul iċ-ċelebrazzjoni nata wkoll il-premju annwali ġieħ l-Oasi il-Kunsill Lokali ta' Ainsilem għall-irwol tiegħu fil-kampanja kontra l-użu rikreattiv tan-nitrous oxide, kif ukoll l-organizzazzjoni Smartphone Free Childhood Gozo għal-ħidma tagħha favur tfulija aktar b'saħħitha u ħielsa mill-pressjonijiet u l-effetti negattivi tal-midja soċjali.